Jien jisimni Lena u kun jomi Muscat u jiena rajt dan il-ktib li jismu Madame. Dan il-ktib huwa fuq mara li jisima Madame Hortensia Pasqualina de Rohan. Din kienet ħajjata prima u kienet ħid l-iktar il-kostumi tal-karnival. Min kollox kienet ħid għal-vażuni, il-juni, pappagalli, kollox li tista' timmaġina. Darba ċaħat li bes ukoll ta' diżastru. Jiena wara li rajt dan il-ktib, ktibt artiklu u stradarjali għażluni biex jitfaw fuq il-page tagħhom. Jekk tħobbu taqraw, aqraw ktib, iktbu artiklu u ibatuh fuq stradarjali.